It-temp instabli li qed jolqot lill-Gżer Maltin bħalissa mistenni jippersisti sa għada. Għal dan l-One News l-Uffiċċju Meteoroloġiku tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li spjega li t-temp ta' bħalissa huwa kawża ta' sistema ta' pressjoni baxxa li minn fuq il-Libja qiegħda testendi lejn iċ-ċentru tal-Mediterran. Din is-sistema qiegħda twassal għal temp imsaħħab u bix-xita b'ċerti lokalitajiet f'Malta u Għawdex jintlaqtu wkoll minn ħalbiet tax-xita bir-ragħad u minn rieħ pjuttost qawwi. Fil-fatt l-Uffiċċju Meteoroloġiku ħareġ twissija ta' riħ qawwi għaż-żoni esposti kollha madwar il-Gżer Maltin. Ix-xita u l-maltemp mhumiex xi ħaġa rari għal Ġunju filwaqt li n-norma klimatika tax-xita għax-xahar ta' Ġunju hija ta' 6 millimetri. Jekk naqbdu dawn l-aħħar 30 sena naraw li Ġunju tal-2007 kien l-aktar wieħed imxarrab warajh jiġi Ġunju ta' l-2016. Għada tlieta nistgħu nerġgħu nistennew temp imsaħħab bħal-bitt ta' xita iżolati birih mistenni ibatti għal moderat sa' qawwi sa' filgħaxija u jkompli jnaqqas matul il-lejl. L-erba' qegħdin nistennew jum xi ftit imsaħħab b'riħ ħafif u mbagħad nistennew temp sabiħ il-ħamis.